Rapporti fil-ġurnal tal-ħadd kixfu kif l-eks Prim Ministru Joseph Muscat ingħata għexieren ta' eluf ta' euro f'miżati ta' konsulenza minn kumpanija Svizzera li rċivit miljuni mingħand Stewart Healthcare waqt li kien qed jgħaddi għandhom id-deal tal-isptarijiet mingħand Vitals Global Healthcare. Investigazzjoni li wettqet it-Times of Malta turi kif fil-kont tal-POV l-eks Prim Ministru tħallas total ta' 60,000 euro. Bl-ewwel ħlas iseħħ xarejn biss wara illi irreżenja. Il-flus tqasmu f'erba' pagamenti, 2 minn kumpanija bl-isem ta' Accuter AG u 2 minn Spring X Media, żewġ kumpaniji li jitmexxew mill-avukat Wasaj Batti li kollha għandhom indirizz fl-Iżvizzera. Batti ċaħat li għamel xi ħaġa ħażina f'dan id-deal iżda meta mistoqsi mit-Times ma weġibx x'relazzjoni għandu ma' Joseph Muscat. Dan fil-waqt li żewġ persuni ta' kariga għolja li kienu jaħdmu ma' Batti qalu li kienu rreżenjaw minn Accuter AG fis-sajf tal-2019 wara li ġewhom suspetti dwar l-attivitajiet ta' Batti. Jidher li l-eks Prim Ministru kien avviċinat minn Batti biex jagħti konsulenzi wara illi telaq mill-kariga f'Kastilja għalkemm kien għadu deputat parlamentari meta bdew deħlin l-eluf fil-kont tiegħu. Appena irreżenja, Joseph Muscat mar jiltaqa' ma' Batti fl-Iżvizzera. Il-flus li jingħata Joseph Muscat f'temp ta' ftit xhur kienu aktar mill-paga li kien jieħu meta kien Prim Ministru. Interessanti il-fatt li mill-istess kumpaniji ingħataw ukoll flus persuni li xtraw il-passaport Malti permezz tal-iskema tal-bejħ li ħoloq Joseph Muscat stess. U minkejja n-natura indefinita tal-kuntratt ta' konsulenza, il-ħlasijiet li Joseph Muscat waqfu ħesrem fis-sajf tal-2020. Minn dak iż-żmien, il-kumpanija Accuter fallit, fil-waqt li Spring X Media tinsab taħt likwidazzjoni. L-investigazzjoni ta' Times kixfet kif fl-istess indirizz ta' dawn il-kumpaniji li taw l-eluf lil Joseph Muscat instabet kumpanija bl-isem ta' VGH Europe li wieħed jifhem li b'xi mod għandha x'taqsam ma' Vitals Global Healthcare. Interessanti il-fatt li l-investigazzjoni ta' Times sabet li Stewart Healthcare kienu għaddew 3.6 miljun euro lil kumpanija li għaddiet l-eluf lil Joseph Muscat. Ta' fil-waqt li sar magħruf kif Stewart ħallsu l-biċċa l-kbira tal-miljuni fl-20 ta' frar tal-2018. Inċidentalment fl-istess jum li Stewart ħadet l-isptarijiet ta' pajjiżna mingħand Vitals. Il-kobba tkompli titħabbel hekk kif inkixfet ukoll relazzjoni bejn Batti, Jorgen Fenech u Keith Schembri. Fil-waqt li l-ex Chief of Staff jidher li kellu xi tip ta' ħbiberija ma' Batti, Jorgen Fenech kien talbu lajnuna biex iwaqqaf strutturi sigriti biex ikun jista' jċaqlaq il-flus mir-reġjun ta' Ajman fejn 17 Black kienet irreġistrata u fl-email li batlu Fenech kien qallu li r-referi għandu ħabib komuni tagħhom f'Malta.